Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-fond ta' soċjetà ċivili u huwa mwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Playmobil. Nselmilkom, nilqawkom il-programm ieħor mis-sensiela mea. Għal-darba oħra nixtieq niskuża ftit ruħi minħabba l-vuċi maħnuqa, iżda l-bard sta jannar ma tantx qed jgħin f'dan ir-rigward. Il-programm mea huwa mtella mill-Malta Employers Association, għalhekk illum ser niddiskutu ftit l-implikazzjonijiet involuti meta wieħed iħaddem. Sabiex jinħoloq ix-xogħol irid ikun hemm min jixtieq jaħdem, kif ukoll min jipprovdi x-xogħol permezz ta' sens ta' imprenditorija u riskju fin-negozju. F'Malta għandna ekonomija varjata li tkopri diversi setturi: manifattura, turizmu, farmaceutika, avjazzjoni, servizzi finanzjarji, bini, servizzi tal-informatika u oħrajn. Min ħaddem għandu numru ta' obbligi li jrid jonora, għax fl-aħħar mill-aħħar għandu responsabilità li numru ta' nies li jissarfu familji li qed iħaddem miegħu jew magħha. Li tħaddem in-nies hija għażla. Li tħaddem in-nies ifisser li ħadd ma jitwieled employer. U ħadd ma jitwieled ħaddiem. Issa hawn nies li jitwieldu f'ambjent ta' negozju li hemm in-negozju tal-familja f'Malta saħ nsidra għandna family businesses li diħlin fir-raba' u fil-ħames ġenerazzjoni. Però il-parti l-kbira tan-negozji huma nies li bdew huma stess. Allura dawn ħadu deċiżjoni li flok jaħdmu, flok ifittxu xogħol, ħajġeneraw huma x-xogħol. Pal-entrepreneur naħseb li hi xi ħaġa wan titgħallem u ħaġa oħra jissek titwieled fik. Nitkellem għalija jien minn dukont żgħar dejjem nara x'ninventa xi ħaġa biex noħolq xi tip ta' xogħol. Dejjem kont involut f'organizzazzjonijiet anke fl-iskola u dan xi ħaġa naħseb li titwieled miegħek. Tkompli tkabbar l-importanti. Fi żmieni, pereżempju, il-printers, il-ftit printers li kien hawn. Sort of kienu jixtru magna żgħira dak iż-żmien biex ma tinsemmi ismijiet, u jekk imorru tajb jixtru magna oħra bħala, u mbagħad jerġgħu jixtru magna oħra, they used to play it safe. Fil-kassier xrajt magna żgħira, kont niftakar tlet l-Ingilterra waħdi u xrajtha, u meta ġejt hawn Malta u bdejt immur tajb flok xrajt oħra bħala xrajt waħdi kbar. Sort of, u mbagħad meta bdejt nara li jiena qed ikolli ċertu weġġ, rġgħet mor tal-waħda ikbar. Allura jien naħseb li tkun għalhekk tkun fik. U din hija ħaġa importanti ħafna għaliex jekk ma jkunx hawn min joħloq ix-xogħol, allura mhux ħajkollok postijiet tax-xogħol għal min jixtieq jaħdem. Allura l-ekonomija u s-soċjetà ngħid mhux l-ekonomija biss, imma s-soċjetà trid tkun strutturata b'mod illi tinkoraġġixxi nies illi b'sens imprenditorjali jinvestu, jaraw l-ideat, jieħdu r-riski tagħhom. U bl-investiment tagħhom joħolqu postijiet tax-xogħol. U l-banda l-oħra qed ikollok nies illi lesti illi jagħmlu dan ix-xogħol. Allura kemm aħna ngħidu illi s-suq tax-xogħol għandek min qed jixtri x-xogħol u min qed jissupplixxieh dan ix-xogħol, allura għandek dak li nsejħulu supply u demand for labor, però ma ninsewx illi dan mhuwiex mekkaniżmu awtomatiku, imma biex dan il-mekkaniżmu jaħdem. Irid ikun hemm infrastruttura fis-soċjetà illi tinkoraġġixxi lil-min lest illi jieħu s-sogru illi jiġġenera x-xogħol. Bażikament kont bdejt fin 1982. Kemm ju 30 sena jew ftit iktar insomma, ovvja responsabbiltajiet minn dak iż-żmien l-hawn inbidlu ħafna. Dak iż-żmien sort of kien jgħaddi kollox. Illum ngħid tal-grazzja tal-talla obviously we're much more aware. Kemm ta' dak li huwa health and safety, kemm dak li huwa knowledge fuq magni, so on so forth, ġifieri nbidlu ħafna l-affarijiet minn dak iż-żmien l-hawn. Dejt bit-tnejn min-nies fil-fatt, illum qegħdin ftit iktar minn 100 hawnhekk, ġifieri aħna ix-xogħol li nagħmlu huwa ħafna minnu export, u allura ovvi trid staff relattivament kbir. Jiena nħobb nipoġġi l-imħabba f'dak li nagħmel, ġifieri l-ewwel ħaġa li nħoss li apparti li jiena committed li ovvjament dak in-nies allura trid tara kif sa ġib ix-xogħol, kif sa tipproduċija u tibatu fil-ħin so on so forth. Għandek anke is-sodisfazzjoni ġifieri nemmen li jiena qiegħed fejn qiegħed iktar u iktar bdejt mix-xejk kważi bis-saħħa tal-ħaddiem
u allura l-ħaddiem kien jista' jkun ninvolvih u nipprova ntih l-istess soddisfazzjoni li jien meta joħroġ prodott tajjeb. Joħroġ tajjeb u fil-ħin li mġurnata sfortunatament għax ma diskussjoni ta' tajjeb biss jiġifieri. Plus obviously għandek li kull sena għandi l-ħabta nieti fl-aħħar tas-sena ta' grazzja tal-addizzja oħra. Irnexxieli nġib ix-xogħol, irnexxieli nonora il-commitments kollha tiegħi mal-ħaddiem. Inna nħadmu nies fuq 30 sena u nħadmu bejt wara 30. Kont fortunat għax in-nies li jaħdmu miegħi huma nies li jagħtu sehmhom, huma responsabbli, allura minn dak lat tul it-30 sena kelli ħafna nies tajbin. X'fittilli? Hija xi ħaġa, ix-xogħol li nagħmlu hawnhekk hija xi ħaġa li passjonat għaliha u dik il-passjoni pruvi naddiha wkoll ħaddiema. Nħoss li huma wkoll għax-xogħol li jagħmlu they have a passion. Issa li inti tħaddem in-nies għandek ċertu responsabbiltajiet illi min jaħdem m'għandux. Għaliex min jaħdem l-obbligu tiegħu huwa illi jagħti x-xogħol, illi jitħallas sa dak ix-xogħol u illi jkollu ċertu responsabbiltajiet li huma marbutin mad-duties tiegħu ma' li jkun imħaddem għalih. Imma minn ħaddem għandu responsabilità illi jrid iżhom il-kumpanija miexi għal quddiem. Jekk jista' jkun li tikber ukoll u għandu responsabilità mhux biss finanzjarja, mhux biss illi joħroġ il-pagi fl-aħħar tax-xahar, imma responsabilità soċjali wkoll illi wara kollox il-kumpanija qiegħda hemm illi qiegħda tħaddem in-nies, qiegħda tieħu x-xogħol tan-nies tagħha, però mbagħad għandha ċertu obbligi li huma regolatorji, pereżempju meta naraw il-liġijiet tax-xogħol, però għandek obbligi soċjali wkoll. Wol diri hemm din il-komunikazzjoni, hemm din ir-relazzjoni bejn min ħaddem u n-nies tiegħu. L-obbligi huma divers. L-ewwel nett għandek l-obbligu lej il-kumpanija, mbagħad lej l-impjegati u l-familji tagħhom. Dawn ikollhom aspirazzjonijiet u inti trid tgħinhom biex dawk l-aspirazzjonijiet tgħinhom fihom jkabru tihom it-training, tgħinhom fix-xogħol biex huma ħossuhom sodisfatti fuq ix-xogħol, konfidenti, ikunu parti mit-tim. Dak importanti ħafna. Malta hija l-iżgħar ekonomija fiż-żona euro bi ftit inqas minn 200,000 impjegat li huma mqasma f'madwar 1.5% fl-agrikoltura, 22% fl-industrija u 76% fis-settur tas-servizzi. Ħanifqal ftit ċiklan. Nilqawkom lura. Fil-programm tal-lum qegħdin niddiskutu l-employers, ġifieri dawk in-nies li joffru x-xogħol. Forsi mhux kulħadd għandu l-istess opinjoni tal-employers, iżda jibqa' l-fatt li biex l-ekonomija tibqa' miexja l quddiem tkun hemm min joffri x-xogħol u dawk lesti li jagħmluh. Kultant naraw perċezzjoni negattiva ta' min ħaddem u forsi r-raġuni wara dan illi anki l-medja tagħna l-iktar jagħtu prominenza mhux meta l-affarijiet imorru tajjeb. Meta l-affarijiet imorru tajjeb ma tantx jagħmlu aħbarijiet interessanti, imma meta l-affarijiet ma jmorrux tant tajjeb. Ara meta nagħtu prominenza lill-inċidenzi fej l-employer ma jimxiex tajjeb, jew jitlef xi tribunal industrijali, jew inkella ikun hemm employers li ma jimxux mal-liġijiet tax-xogħol, daw jingħataw ħafna prominenza u wieħed jinsa illi jekk inti għandek percentaġġ żgħir ta' kumpaniji li mhux qegħdin jimxu tajjeb, però mbagħad għandek il-parti l-kbira tal-postijiet tax-xogħol f'Malta illi jimxu b'mod etiku u b'mod illi jirrispetta l-liġijiet tal-pajjiż. Bħal kull ħaġa hemm it-tajb u l-ħażin, jiġifieri fil-kastana l-entrepreneurs huma l-istess ħaġa, jiġifieri hemm min jipprova jexploitja
min jiprova ovvjisli kollu idea u meċxija fil-proġett, sort of. Naħseb illum inqas minn qabel, ġifieri jekk qabel bniedem kien jiġi exploitjat, jekk kien ħaddim jiġi exploitjat, naħseb il-biliġiet li għandna llum u bl-awareness li jgħu naħseb iktar diffiċli. Pereżempju, aktar ess fil-kampanija tagħna, aħna we're a unionized company, we have very, very good x'ismu relationship mal-union, ġifieri ma narax li għandna. Għandi dik il-problema, ma nistax nimmaġinax xiex employer għandu jexploitja l-ħaddimat tiegħu, għamin jasarhom. Għamin, the making money mhux qiegħed żgur, qiegħed f'affarijiet oħra, mhux li taħsar jew tipprova jinna taħqar il-ħaddim żgur. Eħe, nista' ngħidlek li hawn Malta hawn relazzjoni tajba ħafna bej il-unions u l-employers. Mhux qed ngħid l-employers kollha, però fil-maġġoranza tal-employers. Għanna relazzjoni tajba. U anka l-istanaj blajnuna tal-MEA, anka ma l-MEA, għanna relazzjoni tajba. Ma tantx teżisti dik last and dem attitude dawn Malta, ma tfissirx li ma jkollniex issues li għala waqt il-collective agreement, però il-relazzjonijiet as a whole huma tajbin, tantu hekk jiġifieri ftit nirrikollu għal strikes hawn Malta. Sfortunatament però jkollok employers illi jiġu forsi bil-mentalità ta' barra u barra qed ngħid anke qed nirreferi għal pajjiżi mill-Unjoni Ewropea li jiġu b'attitudni differenti fejn jiggwaltaw l-unions jaħsbu li qed hemm dik l-ascendem attitude bħalma hemm f'pajjiżhom u jaħsbu li hawn Malta l-istess. U sakemm jidraw il-kultura ta' hawnhekk forsi jkun hemm waħda ta' trikki trakki. Però as a whole, ġifieri hemm l-employers, għandna minnhom li huma model employers. Mhux ħansemmi ismijiet ovvjament għax mhux ħanna reklami. Imma on the whole, ġifieri għandna relazzjoni tajba, speċjalment fejn tu employers fil-privat, ma ovvjament eċċezzjoni jeżistu, hemm il-cowboys ukoll hemm barra u jittrattaw il-ħaddiema tagħhom qishom just another resource, ġifieri, mhux human resource imma. U ovvjament dawk l-individwi jkollna il-problemi magħhom. Fimni għada prezenti f'kumpani fej għatem dik il-mentalità li you order u l-affarijiet isiru. Però titbiddel l-ambjent, inti trid tiġib in-nies parti mill-kumpanija li jridu jifhmu kif timxi l-kumpanija, jieħdu deċiżjonijiet, you empower them. Mentalità l-lum il-ġurnata inbidlet. Vordri l-ambjent u l-mod kif titratta n-nies u n-nies titratta magħhom hija importanti ħafna. Ġi importanti, illi fil-waqt li nifmu aħna bħala trade unions anke l-ħaddiema li l-businessman investa flus qed jirriska irid jaqla l-flus, u minn ħadd jew irid jifhem illi he has to share. He has to share mhux kollox għalija, kollox, you know, ġifieri dak li qed il-profit li qed jagħmel qed jagħmlu bis-saħħa tal-ħaddiema wkoll u tajjeb li qed jixxiera magħhom. Xi ħadd bħali jekk jaħseb li semmel il-flus għax jitratta l-ħaddiema ħżiena billi ma jħallashomx kif suppost, billi ma jtomx ikun naħseb ikun qed jagħmel l-ikbar żball. Jiġifieri nemmen fitwemmin li sort of il-knisja mhux il-bini imma n-nies li jkunu fiha. Aħna bħala kumpanija I wouldn't say 100%, però nemmen li 90% minnhom 85% minnhom jagħtu dak li jistgħu. They're very responsible. U track record tagħna hija tajba ħafna xi għandi ħafna mill-ħaddiema bdew magħna u ilhom is-sa 15 għalkemm għadhom żgħar relattivament għadhom in their late 30s għadhom ilhom ħafna żmien tagħna. Return around ma jkunx daqshekk qawwi. Min ħaddiem qed jinvesti flusu u min qed jinvesti flusu qed jippretendi li jkollu return fuq dak l-investiment. Għax inkella inti flok tinvesti flusek tħallihom il-bank. Li din hija option faċli u tinfluenza wkoll lil min ħajju d-deċiżjoni jekk u x'ħajaħdem anke fost iż-żgħażagħ. Illum ma tqedha tiġġenera ħafna gradwati. Għandi gradwati li jgħidlek jiena ħanaħdem u li ħajfittex xogħol ma' ħadd ieħor u jkollok ftit minnhom illi jgħidlek jiena ħaniftaħ business tiegħi, ħanieħu s-sogru. Allura min ħajju s-sogru ħajsellef forsi jew mill-familja jew mill-bank u ħajinvesti flusu. Meta jinvesti flusu mbagħad jista' joffri impjieg il-ħadd ieħor jkollu nies jaħdmu miegħu. Allura naħseb għandu responsabilità li dak il-business ikun profittabbli, għax jekk ma jkunx profittabbli, allura anke n-nies li jaħdmu miegħu ħajtilfu xogħlu. Però hemm kif qed qabel l-aspett soċjali wkoll, l-aspett ta' relazzjoni ngħidilha jiena bejn min jaħdem
u min ħaddim. U f'Malta, meta nitkellmu fuq relazzjonijiet industrijali, dan huma relazzjonijiet industrijali. Relazzjonijiet industrijali mhumiex biss il-collective agreements, il-negozjar mal-unions darba kull 3 snin, erba' meta jara il-ftehim kollettiv, imma relazzjonijiet industrijali jeżistu kull il-ħin kollu u kull fejn hemm ix-xogħol. Kull fejn hemm ix-xogħol bil-forsa għandek relazzjonijiet industrijali għax għandek min ħaddem u min jaħdem. U il-komunikazzjoni u l-interaction bejn dawn it-tnejn huwa l-qafas tar-relazzjonijiet industrijali. F'dinja fejn waħda mill-akbar problemi soċjali hija l-qatt, il-ġenerazzjoni tal-impjiegi mis-settur privat hija essenzjali għall-progress tas-soċjetà. Il-ġenerazzjoni tal-impjiegi mhix biss motivata mill-profitti, iżda hija wkoll vokazzjoni. Dan ix l-employers qegħdin jieħdu responsabilità kbira biex jipprovdu għajxien għalihom u għal ħadd ieħor. Jekk trid tara l-istorja tat-tejjonizmu, jiġifieri u anke tal- kien hemm anke u Malta, jiġifieri meta bdejna kien hemm dik l-ascendem attitude, jiġifieri, illi speċi l-management għalih, il-ħaddim għalihom, you know, jekk ma naħdux azzjoni industrijali strajk mhux ħansolvu l-problemi, jiġi dik għaddejna minnha wkoll. F'ċertu pajjiżi għadha teżisti. F'ċertu pajjiżi illi anke mill-kuntatti li kolli barrajn internazzjonali, ikunu skantati, surprise biex najdu hekk. Jaraw illi aħna mal-employers għandna relazzjonijiet tajba, mhux qed ngħid mal-employers individwali biss, anke mal-MEA. L-MEA mhux l-ewwel darba, pereżempju, sa ftit ilu stess kontrat magħhom, jiġifieri, jitlu biex intermedjaw fuq kwestjonijiet li konna xi post ta' xogħol. Għaw Malta naħseb iktar minn spiritu ta' kooperazzjoni ma' ħafna employers, isma' mela, you know, biex igawdu l-ħaddiema, il-kumpanija tittaq tal-flus. Jekk titlef l-ornijiet, ma tistax intejja bil-kondizzjoni tal-ħaddiema, dik kif mu għal-ħaddiema, però mhux kollu mkien, anke fl-Ewropa. You know, I want this, u ma jipportani xi tiġi mill-kumpanija. Għaw Malta, għatre juni u kolli tagħmel parti tagħha, ġifieri aħna ngħidulhom isma', you know, din biċċa drapp għandu minn dik nistgħu nieklu, you know? Ġifieri hawn ħafna partnership biex ngħidu hekk, mhux uffiċjali ovvjament, imma l-ispeċi dan l-ispirtu li ejja naħdmu għal-ġiet tal-kumpanija x'ħadd gawtin ukoll. L-ambjent importanti ħafna. L-ambjent rid inħolo kemm mill-ambjent tal-kumpanija dak li huwa l-environment u kemm ukoll l-ambjent li toħloq li huwa soċjali. Importanti li jkun hemm rispett lejn il-ħaddiema u ħaddiema rispett lejk ukoll. Għandna wkoll kultura aħna ta' employee retention. U qed ngħid kultura għaliex kultura vuol diri il-mod kif wieħed imexxi il-negozju tiegħu. F'Malta ħafna min-negozji huma żgħar ħafna. Vuol diri huma negozji illi l-employer kull m'għandu miegħu mhux mijiet ta' nies jew eluf ta' nies, imma għandu tużana nies 20 ruħ ġili anki jinqas. Allura li jiġri u dirajnija b'mod speċifiku waqt ir-reċessjoni. Waqt ir-reċessjoni Malta ma kellniex problema ta' qatt kbira daqs ħafna ekonomiji fl-Ewropa u fl-Amerika u fil-Ġappun. Għaliex? Għaliex ħafna mill-kumpaniji għażlu t-triq illi iżommu n-nies magħhom flok jagħmlu ir-redundancies. Kellna redundancies, kellna kumpaniji li jagħlqu, però l-biċċa kbira tal-employers anki bid-dialogu ma' rappreżentanti tal-ħaddiema fejn kien hemm mal-unions u anki mal-gvern. Kien hemm policy illi flok ikun hemm redundancies, ikun hemm strateġija biex avolja m'hemm xogħol imma kemm jista' jkun in-nies jinżammu fuq il-post tax-xogħol. Aħna bħal kulħadd dawn l-aħħar snin obviously għaddejna minn żmien diffiċli ħafna. L-ewwel ħaġa li kont għamilt ovvja kont laqajt il-ħaddiema, kont għantajna hawnhekk u għedtilhom SPI. SPI m'ten kien li aħna nibqgħu maqudin, naħdmu għal xuxin u naħdmu bil-għal, ġifieri u jien tajthom il-kelma li sakemm iddum il-kumpanija, sakemm tkun tista' l-kumpanija mhux se jispiċċa ħadd xogħol. U hekk kien il-każ, ġifieri. Kif taf inti Malta għandna l-MCSD u hemmhekk is-social partners kollha jiddiskutu jintgħu jiddiskutu. U ħiħatlek, meta qalet il-kriżi, konna tkellimna fuq is-sitwazzjoni u ħadna dawk il-biżuri biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm dismissals. U rinnexxiet, ħadna biżuri dak iż-żmien in time għax importanti l-miżuri ħodhom in time.
biex fej għanna il-problemi, il-gvern fej jista jidħol u jgħinu. U fil-fatt konna ħriġna ħanna bil-proposta illi dawk il-ħaddiema li kienu ħajqaw fuq il-4 day week. Orret inġibbu fondi mill-liju biex on the 5th day, waqt li jiġifu l-paga, daw jina taw training. Retraining biex kemm aktar flessibilità u ħadmet. Dik ħadmet jiġifieri għamilni aktar minn posta xogħol wieħed, redundancies ftit kien hemm ħafna, u jiġifieri iċ-ċoħon tagħna u l-fatt li aħna għandha l-ispirtu ta' kooperazzjoni serva biex ikunu aktar flessibbli, kompetittivi u bħajn u weather the storm biex ngħidu. Fimni, perseverance tagħna tal-Maltin hija xi ħaġa inkredibbli. Aħna kapaċi noħolqu xi ħaġa mix-xejn. Jien nista' ngħid li biċċa kbir u kumpanji niddili magħhom ikollhom ħafna inizjattiva, huma innovattivi ħafna u change li tbiddel il-mod kif taħdem hija importanti ħafna kemm għall-kumpanija kemm ukoll għall-impjegati. Jiena naħseb din l-attitudni tal-employer serviet biex ma jiżdiċ il-qatt u anke biex l-ekonomija ma tmurx lura daqs kemm kieku kienet tmur kieku l-employers adottaw il-policy ta' firing. Issa dik kien hemm raġunijiet għalih wara wkoll, waħda mir-raġunijiet kienet illi jekk inti qed tara r-reċessjoni li tista' tkun ħaġa temporanja u wara ħaterġa' tħaddem in-nies, allura kważi kważi aħjar iżomm in-nies miegħek sa ċertu ammont ta' żmien sa kemmu possibbli milli tadotta strateġija ta' redundancies. Kif rajna matul dan il-programm li tħaddem in-nies tinvolvi responsabilità kbira għax mhux la darba taqbad u tħaddem in-nies u tagħmel profit iżda tinvolvi wkoll aspetti oħra fosthom is-saħħa u s-sigurtà, kundizzjonijiet tax-xogħol u responsabilitajiet soċjali li ħafna drabi jaqsaw il-qlub ta' ħafna nies. L-unika ftit biża li kelli kienet dawn l-aħħar snin meta daħlet il-recession jiġifieri, il-pija qatma kelli biża. Aħna bħala kumpanija kif qed lek nikkunsidraw we're very lucky. Sort of dejjem konna x'ismu ġifieri meta bdejt effettivament ma kellix ħafna kompetizzjoni, meta rajt li jagħmel kompetizzjoni għaw mort export, ġifieri kont l-ewwel wieħed li bdejt bis-serjetà nħares lejn l-export. Li trid tinteċipa ċertu affarijiet u in all these years f'daw is-snin kollha dejjem minn sena wara sena dejjem għamilna investiment. Ġifieri jiena again hawnhekk huwa l-baby tiegħi. Allura kull sold li kont naqla kont nerġa' ninvestih. Jiena naħseb illi meta naraw illi f'ħafna pajjiżi industrializzati fl-Ewropa, per eżempju, hemm qatt illi baqgħoli issa għal numru ta' snin, mindu faqqet ir-reċessjoni tal-2008 jisom ma rkuprawx. Forsi naqas xi ftit il-qatt b'ċertu pajjiżi, però qatt hemm qatt għoli. Mhux għax m'hemm xogħol, jiena ngħid li mhux għax m'hemm xogħol, ix-xogħol hemm qiegħed. Jekk wieħed jara pajjiż kbir da' Spanja, bl-art kollha li għandhom u l-popolazzjoni li mhijiex tant kbira, diffiċli timmaġna sitwazzjoni tgħid imma hawnhekk possibbli m'hawnx x'isir, għax meta qed tgħid m'hemmx xogħol vuol diri m'hemmx isir, m'hemmx timmanifattura, m'hemmx x'tipproduċi. Imma ħafna drabi l-problema qiegħda tkun illi permezz ta' regolamenti illi huma riġidi ħafna u suq tax-xogħol li huwa regolamentat iż-żejjed li qed jiġri huwa ftit nies qegħdin jitħajru illi flok isiru employees, isiru employers. Allora, jekk inti qed ikollok inqas nies li huma mħajrin biex isiru employers, nimmaġinaw sitwazzjoni fejn kulħadd jiddeċiedi li mhux isir employer, imma li jsir impjegat. Wol li għandek 100% employees u zero employers. Kif ħajġi ġenerati x-xogħol? Impossibbli. Jien naħseb jekk ikollok idea li trid tkun sort of differenti, li trid ikollok dik il-unique thing fiha, sort of taħseb xi ħaġa li ħadd ieħor ma ħasibx. And then you believe in yourself, huma l-ingredienti biex imbagħad inti obviously għaw timxi l-qudiem fil-business. Jiġifieri ma naħsibx hemm dik ix-xi ħaġa, mhux qed ngħidlek li għax ma jagħnix il-gvern jew għax jgħinha l-gvern, it has nothing to do with jien naħseb trid tkun fik, ġifieri, l-ewwel qabel kollox, u trid dejjem tħares lejn l-oġġett u tipprova tħares leh differenti milli ħares għamien dik il-famuża think outside the box sort of ġifieri thing. L-ikbar sodisfazzjoni huwa meta nara impjegati
يكونوا عملوا شي بيتش شغل طيبة بد بسيمة يكونوا براود بيتش شغل اللي عملوا ديكا تنهافنا ساتسفاكسيون برو لكبر ساتسفاكسيون هو متى نرى الامبيغاتي يهدوا انيتياتيف هما و يمشوا بيتش شغل يو ايديا و ترنشي ديكا عليها هي لكبر ساتسفاكسيون قال الجمعة داكين كلش سنكم تلتقوا معي الجمعة ديهلا. Dan il-programm u parzjalment finanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili u twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Playmobil.